Il-General Workers Union fakret l-44 sena mill-kisba tal-Helsin fil-31 ta' Marzu tal-1979. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, flimkien ma' membri mill-Union, poġġew fjuri fuq l-olja tal-Helsin fil-Birgu. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union sostna li l-kisba tal-Helsin kienet pass storiku għal pajjiżna. Il-fat li hemm tela u jifqa u jibsa hija il-ħajja, il-ġlidiet li jagħmlu missirijietna biex fil-31 ta' Marzu tal-1979 irbaħna u ġibna l-Helsin. Xi ħaġa li kellna rajna f'idejna u minn hemmhekk stajna niffurmulaw u nifissaw il-futur ta' kull ċittadin. U llum il-ġurnata qegħdin niċċelebraw dak il-Helsin, imma wkoll qegħdin niġġieldu għal ħelsien oħrajn, għal affarijiet oħrajn, bħalma hija l-intolleranza, l-abbużi, id-diskriminazzjoni, ir-razziżmu, kullinkwa tip ta' mibeda li hemm li s-soċjetà tagħna tagħmel ħafna ħsara u l-sinifikat tal-Helsin huwa li nħilsu minn da kollu u nkunu poplu maqut taħt il-bandiera ta' Malta.